Waqt żjara ma' 3 intrapriżi żaru medji fil-villaġġ tal-artiġjanat f'Qali, il-Prim Ministru Robert Abela fisser il-ħidma ta' dan il-Gvern li jibqa' jappoġġja lin-negozji u jagħti garanzija għax-xogħol. Matul din iż-żjara, Dr. Abela tkellem ma' diversi sidien u ħaddiema li ddiskutu mill-qrib l-isfidi u s-suċċessi tagħhom. Flimkien mal-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri u l-Kap Eżekuttiv ta' Endis Malta, Attard, il-Prim Ministru faħħar l-impenn u l-viżjoni tas-sidien tan-negozji li b'determinazzjoni u kreattività irnexxielhom jikbru anki fi żminijiet ta' sfida bħalma kien żmien il-pandemija. Can You Escape Malta, Julien Marie Creativa Designs u Ġemmelli Limited huma kollha benefiċjarji minn skemi ta' Malta Enterprise u inċentivi ta' Endis Malta. Huma eżempju ta' kif l-intrapriżi żaru medji Maltin qed jissarfu f'ħolqien ta' impjiegi u fġid ekonomiku sostenibbli. Il-Prim Ministru Robert Abela spjega kif dawn l-intrapriżi juru l-potenzjal tat-talent Malti meta jingħata s-sapport meħtieġ.